Għat-tieni sena konsekuttiva d-dilettanti tal-karnival se jispiċċaw ma jistgħux igawdu żmien tant tal-qalbhom hekk kif tħabbar li l-karnival kif konna nafuh qabel il-pandemija mhux se jsir u se jsiru biss attivitajiet żgħar bħal esibizzjonijiet ta' kostumi u installazzjonijiet. Dan ifisser li l-karnival ta' din is-sena mhux se jkun qed jiġi fi żmienu u se jkun simili ħafna għal dak li kellna s-sena l-oħra. Karnival li mhux se jkollu l-folol ta' nies u l-briju li konna naraw qabel. Madankollu qed jiġi mbassar li l-karnival mis-seni jsir bejn l-20 u 22 ta' Mejju, dejjem skont is-sitwazzjoni tal-pandemija. Dan hekk kif meta Net News staqsa lill-Ministru José Herrera x'jiġri jekk matul dawn iż-żminijiet jerġgħu jiżdiedu l-każijiet tal-COVID u bekk jiżdiedu l-miżuri f'pajjiżna u saħaq li m'għandu l-ebda kontroll. ċirkostanzi jinbidlu minn lejl għan-nar fil-pandemija. Il-pandemija vijotili ħafna u ma tkunx taf eżatt. 25 kumpaniji ta' sfin u diversi dilettanti oħra li issa se jkun qed jibdew jippreparaw għal Mejju, Herrera tax jifhem li dawn se jkun qed jispiċċaw jitilfu kollox hekk kif jispiċċa bidu marbuta. Ma jiġri xi ħaġa estraordinarja, jiġri xi ħaġa estraordinarja, naturalment ikolli nimxi skont il-protokolls. Ristim Mamo għal Net News.